Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' CMYK Advertising, Silvio's Wedding and Events, 1118 Wines u Francesca Tart Portelli. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi dan l-Emcast. Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Int min Int illum. Il-programm tal-lum ħajkun dwar il-Jum Dinji ta' Sfin li huwa ċelebrat madwar id-dinja kollha. Ħanaraw bosta aspetti ta' sfin ta' madwar id-dinja kif ukoll is-sfin lokali. Fil-programm se jkollna magħna l-amministratur ta' Sfin Malta kif ukoll lid-direttur u l-koreografa għax qalu li mara ta' Aurora Folk Group. Mela, ħanaddu għall-ewwel filmat li fih se naraw xi llum madwar id-dinja u sar Malta il-belt is-sena oħra. Ibqgħu hemmhekk, Illum, id-29 ta' April hija l-ġurnata dedikata għas-sfin u hija ċċelebrata madwar id-dinja kollha. Pajjiżi differenti organizzaw attivitajiet biex joħolqu dialogu dwar is-sfin, kif ukoll kompetizzjonijiet internazzjonali. Il-fatt li hawn ammont daqstant kbir ta' dixxiplini u stili ta' sfin jgħin biex wieħed isib sfin li jogħġbu. Hip-hop, ballet, ballroom, tango u ħafna oħrajn. L-istili differenti ma jispiċċaw qatt. Minbarra li jagħti gost, is-sfin jgħin ukoll biex iżomm il-ġisem b'saħħtu. Bsija sfin kapaċi taħraq mal-450 kalorija. Is-sena li għaddiet għall-ewwel darba Malta ntażlet biex tilqa' kompetizzjoni internazzjonali. Lura mill-feature, kif rajtu li żgur mhux se tarawni nikkompeti mal-breakdancers jew nisfen għax ovvjament rrid nagħti ċans il ħadd ieħor, jew għax propja verità nispiċċaw jħoġġuni fuq xi stretcher. Insomma, aħna morna l-Birgo llum u saqsejna lilkom il-pubbliku dwar x'taħsbu fuq l-isfin. Ejja naraw dan ftit sekondi minn dan ejja. Tlaqna. I'm in love with the city, and I don't want to leave when the night is still young. Lura minn dak il-feature għasir li kellna, mela, magħna llum għandna lil Marco Montalto li huwa l-amministratur tal-Aġenzija Sfin Malta. Miegħu se nitkellmu fuq il-Grupp Nazzjonali ta' Sfin. Ara, issa ħammuru għal-feature qasir fejn se nkunu nafu iktar dwar Sfin Malta. So my name is Paolo and I'm the new artistic director of Sfin Malta. So
what it takes to be a dancer, a professional dancer. It takes a lot of studying, discipline, dedication, and passion. Taħdem ħafna ovvjament, għandek training kull filgħodu, naħdmu mit-tnejn sas-sibt, mbagħad għandna l-provi kuljum. I think being a Sfin Malta company dancer definitely takes a lot of dedication. It's something that, you know, you want to do. You have to give your full to it, and it's something that you have to commit to every single day. It's not just a halfway sort of thing. You're either all for it or nothing. It's something that you just have to keep pushing through. Proset tassew li Żeffina u kru ta' Sfin Malta tad-dedikazzjoni u l-passjoni tagħhom ma' Sfin. Mela, nilqak hawnhekk Marko jien, grazzi tal-li aċċettajt l-istidina tagħna. Grazzi tal-istudentuna. Ma affarijiet ġen nispel inti orajt kollu sew? All right. Issa tkun tisfhem biċċa. Mela għandi xejn ta' mistoqsijiet għalik. X'differenza hemm bejn grupp nazzjonali ta' Sfin u kumpaniji ta' Sfin oħra indipendenti? Naħseb id-differenza ewlenija bejn Sfin Malta u l-gruppi l-oħra indipendenti ta' Sfin lokali hi li Sfin Malta kienet u għada l-ewwel kumpanija professjonali li toffri impjieg liż-żeffina tagħha fuq bażi full-time. Qabel iż-żeffina lokali kienu l-iktar li jipprattikaw after hours, so wara l-impjieg filgħodu jew l-iskola jew l-università. Bi Sfin Malta issa iż-żeffina lokali jista' jaspiraw li jkollhom karriera fi Sfin bl-istess kundizzjonijiet bħal kull karriera oħra. Ġifieri il-hobby tiegħek tista' tagħmlu il-full-time job tiegħek. Eżatt. Ħaġa sabiħa ħafna. Għax hawn ħafna minn mura xogħol. Ġifieri xi ħaġa interessanti ejja. Nimprovja. Il-mod. U x'inhi il-filosofija tipo wara x-xogħol tagħkom u x'inhu l-għan ta' Sfin Malta? Naħseb il-filosofija ta' Sfin Malta sempliċi ħafna, naħseb sentenza tgħidha kollha li nipproduċu prodott tal-ogħla kwalità. Issa, l-ewwel direttur tagħna, l-ewwel direttur artistiku tagħna kien isostni li Sfin Malta hija l-kumpanija tal-poplu. Allura aħna naraw li l-għan ta' Sfin Malta għandu jkun li, nagħtu prodott li huwa eċċellenti, imma l-ingredjent ewlieni f'dan kollu dejjem tkun l-aċċessibilità li x-xogħol tajjeb kemm hu tajjeb irid ikun aċċessibbli għal kulħadd li jekk jidħol wieħed ta' 6 snin u jidħol anzjan ta' 60 sena daw it-tnejn jistgħu jsibu xi ħaġa fix-xogħol li tmisshom. Interessanti. U anki tipo intom tistgħu tagħtu iktar espress li huwa x-xogħol tagħkom, mhux pereżempju tmur għax-xogħol, mbagħad tmur kull tip ta' sports jew hobby, tipo isek wara, hekk isek inti mill-ewwel kollu fukat fuq dil ħaġa. Il-prodott jista' joħroġ ħafna iktar aħjar. Eżatt. Dija tajba, naħseb nitħajja biex nibda nisfel. Il-grupp huwa magħmul minn Żeffina Maltin kif ukoll barranin. Kif kien tażlu il-membri tal-grupp? Aħna kull sena konna l-awdizzjonijiet, is-soltu jkunu għal-ħabta ta' Marzu April. Qabel ma jkollna l-awdizzjoni ovvjament noħorġu wkoll fuq gazzetta lokali u anka fuq siti tal-internet barranin. Fisser il-kol tkun miftuħa kemm għal żeffina lokali kif ukoll għal żeffina barranin. Is-soltu jkollna mal-200 u 300 applikazzjoni. Intensiva ħafna u kompetittiva ħafna l-selezzjoni tkun. Mbagħad id-direttur artistiku flimkien mad-direttur tal-provi jaraw l-applikazzjonijiet kollha u jażlu l-aħjar 80 applikazzjoni.
dawk l-applikanti jistidnuhom biex jiġu fl-istudios tagħna f'dar il-Mediterran, il-Belt, u hemmhekk isiru l-awdizzjonijiet, u mbagħad jibdew naqra jibdew qaċtu ftit ftit. Wara l-ewwel ġurnata mbagħad ikun hemm grupp żgħir li d-direttur artistiku jistieden għat-tieni ġurnata tal-awdizzjonijiet li s-soltu tkun l-għada. Mbagħad fl-aħħar tat-tieni ġurnata, ovvjament it-tieni ġurnata training ikun intensiv ħafna, iktar mill-ewwel ġurnata. Mbagħad fl-aħħar ta' daw il-jumejn, id-direttur artistiku jkun f'pożizzjoni jkun jista' jagħżel il-membri l-ġodda tal-kumpanija. U jkollkom eżempju dejjem jien naf bħal tażlu eżempju 5 kull sena kif qiegħda biċċa xogħol. Skont kemm hemm kuntratti li mhux ħanġeddu. Alright, għax ifhem tibda b'dak l-ammont kemm għad li jkunu xi 200 u mbagħad dejjem jonqsu. Dejjem jonqsu. Is-soltu nażlu bejn 2-3 l-iktar. Biex tasal. Kompetittiva ħafna. Fil-fatt meta Sfin Malta bdiet fl-2014 kellna 800 applikazzjoni. 800 madwar id-dinja kollha kien hemm mill-Korea, mill-Ġapan, minn kull imkien. U intom xin jiġu hemmhekk u ma jippreparaw xi ħaġa minn qabel jew ittuhom intom tipo Huma ovvjament jibatunna video tagħhom jisfnu ħannu naraw l-istil tagħhom kif inhu, ma kif jiġu mbagħad jaħdmu magħna, is-soltu jibdew b'company class li jkun jisu speċi ta' warm-up, u mbagħad ikollhom diversi klassijiet, improvisation, floor work, anke xogħol fuq il-vuċi. U anke nagħlmuhom biċċi żgħar mir-repertorju tal-kumpanija biex naraw kif jadattaw mal-istil tagħna. Ġifieri jkollhom daw it-tasks biex. U ma kull livell barra. Interessanti, it-tip ta' sfin tagħkom mhux stil narawh kuljum. Iva. L-udjenza Maltija lesta dan it-tip ta' sfin? Naħseb iktar milli jekk l-udjenza hix lesta dat tip ta' sfin, hija iktar jekk ix-xogħol huwiex relevanti għal kulħadd. Naħseb l-isfin kontemporanju bħal kull arti kontemporanju oħra hija daqsxejn diffiċli, mhux kulħadd jirrelata magħha b'mod faċli, imma naħseb bl-inizjattivi li qed nagħmlu fis-settur tal-edukazzjoni ħajkun hemm bidla fis-snin li ġejjin. Naħseb iż-żgħażagħ huma iktar lesti biex għax inti jaċċettaw dat tip ta' mhux kulħadd jogħġbu l-istess, daf kollox bħal naf bħal kant diski inti toġbok dik, ma toġobniex, allura intu ħadd ippruvaw. Iktar l-qoddim toqtu iktar lil kulħadd li eżempju jekk tagħmlu koreografija, tippruvaw toqtu daqal dak biex tipo tifhem. Eżatt. Li aħna l-lan tagħna li f'season, il-programm li konna l dak is-season, kulħadd jista' jsib xi ħaġa ta' interess fih. Okej, interessanti. Tippruvaw toqtu l-kulħadd. Tipprova dejjem, dejjem issib xi ħadd, ma żomma. Issa għalfejn tħoss li s-sfin huwa importanti għal ħajjitna? Naħseb li hu sabiħ fl-isfin kontemporanju u li hu forma ta' arti demokratika ħafna. Ma tix tagħmel xi investiment da biex tibdih, kemm tista' tipprattika ħid-dar, kull ma tittamel tinnota ir-ritmu u d-dinamika tal-moviment tiegħek stess u minn hemm jibda l-isfin kontemporanju. Se fl-isfin kontemporanju ma jfissirx li s-salt tal-anarkija m'hemmx regoli, vera, imma għax ir-regoli tittamilhom int. Fisser, naħseb li hemm sabiħ fl-isfin kontemporanju u għalfejn huwa importanti f'ħajjitna u li dawk kollha li huma interessati fis-sfin jistgħu jesperjenzaw xi tfisser toħloq xi ħaġa tiegħek. Dak li jtina l-isfin kontemporanju. Okej, ma xorta tkollok naħseb jiena il-widna kif jgħidu. Personalment jien ma nisfinx. Pereżempju, qatt ma sfint u ma naħsibx qatt ħajkolli iċ-ċans li nisfen, imma jattirani b'mod ieħor l-isfin, napprezzah b'mod estetiku, anke l-fatt li ma nippratikax. Ġifieri joltok xorta b'mod bħal pubbliku li jiġi jaraw, mhux kulħadd tkun jaf jisfel, jillol wieħed jiena nara żifna nieħu gost, ngħid kemm ma tajbin, biex probabbli jekk nagħmilha jiena nweġġa sew. Taf kif speċjalment dawn il-break dancers u hekk. Issa fuq nota daqsxejn differenti. Aħna morna l-Birgu u saqsejna n-nies kif jaħsbuha fuq is-sfin. U għadnilhom ukoll biex jisfnulna naqra wkoll ġifieri tkun interessanti. Bqgħu magħna. I'm in love with the city, and I don't wanna leave when the night is still young.
won't be the last time. This could be our last. Hawnhekk le. Anke qed naqra Għawinnis, komedji ma' sħabi, grazzi. ma konna daqxej drink, iwa. With the city, and I don't wanna leave when the night is still young. I got MJ in my feet, taking control of me. It's time to release. لا مش غرز بالله ما ريت كل 4 رجال مخي X'taħseb Marko? Laqtek xi ħadd minn dawek biex jiżdied Hemm potenzjal kbir, hemm potenzjal kbir. Naħseb prova ċara li l-isfin qiegħed f'demna aħna l-Maltin. Interessanti, issa jiena bejnietna wara llum, bad nitrejnja biex download biex nistaf kif niġi u s-sirt nafek. Naddilek kelma. Taddilek kelma. Għannivita u l-għol ġurnata morru l-għonatin wahda. Grazzi Marko, ġmin. Grazzi tal-istadina. Grazzi. Tajtna naqaħin minn tijak, ħad għos nitkellem ħafna miegħek. U minn hawn ftit ieħor ħammorru biex nitkellmu mad-direttur u l-koreografa ta' Aurora Folk Group dwar l-irwol ta' sfin fil-kultura tagħna. Inkunu magħkom tal-waqt wara din pawża qasira. Nilqawkom lura fl-istudio, issa se ngħaddu għall-ewwel filmat li fih se naraw iktar u nieħdu dija fuq l-isfin tradizzjonali Malti u dwar l-Aurora Folk Group. Naraw dan il-filmat flimkien. Is-sfin Malti oriġina matul iż-żminijiet u kien influenzat minn bosta kulturi li ħakmu lil Malta. Dan is-sfin kien jintuża f'tiġijiet, festi u ċelebrazzjonijiet oħrajn. Allura għaliex is-sfin Malti ma baqax popolari u prattikat mal-Maltin waqt iċ-ċelebrazzjonijiet. Bil-progress kollu tinqata' il-kultura irriduha u fl-istess ma rridux. Illum il-ġurnata qataw dak is-sfin. Qed jinżif għan sfin ieħor. Donnu kulħadd jaqbel li llum il-ġurnata is-sfin tradizzjonali sar attrazzjoni turistika u mhux parti mill-ħajja ta' kuljum. Allura jekk is-sfin tradizzjonali m'għadux parti mill-kultura tagħna, għandu jinqata'? Ma nemminx għax kienet il-kull kultura tagħna u xi ħaġa sabiħa, ma jekk ma ssibx ħadd dedikat li jogħġbu mhux ħajsfnuhu mhux hekk. Għandu jibqa' hawn skejjena bjalmuk dak is-sfin. Maltin aħna. Jidher li ż-żifna tradizzjonali hija marbuta sew mal-qlub tal-Maltin. Forsi tajjeb ukoll insibu mezz kif iż-żifna tradizzjonali tagħna terġa' tingħata aktar ħajja f'pajjiżna stess. Feature interessanti ħafna li juri biċċar id-dedikazzjoni li għandhom dawn iż-żeffiena biex iżommu din it-tradizzjoni ħajja. Fl-istudio magħna għandna lil Marlon Merċiqa u lil Michel Grek Farrugia, għazbal, mill-Aurora Folk Group.
Grazzi tal-li ċetrajtu l-istejna tagħna. Grazzi. Thank you intom. Speri din kontenti bħali. Ħafna. Mela, kif rajna fil-feature, bosta Maltin jaqblu li s-sfin tradizzjonali Malti qed jispiċċa. U x'in ir-raġuni li intom għadkom tisnu din iż-żifna tradizzjonali tagħna? Sfortunatament vera li qed jispiċċa. Minn meta jkunu għadhom żgħar nixtieq li kieku nħeġġuhom aktar u billi huwa xogħol huwa laqas huwa xogħol huwa volontarjat. Allura qisu ikun hemm inqas attendenza. U llum iż-żgħażagħ huma aljenati aktar f'affarijiet oħrajn, fl-istudju, fis-sfin modern, kontemporanju, eċċetera. Flas li jisna ma nirreklamawx biżejjed il-ditana, allura jiskom. Ekku. Issa, di mistoqsija għalik Marlon, intom issibu support mis-soċjetà Maltija biex iżommu din it-tradizzjoni ħajja u l-isforzi li din tagħmlu. Taħsbu li qed jiġi apprezzat biżejjed? Apprezzat jiġi. Il-pubbliku saħallija fuq il-Vox Pop qalu. Però xin nkunu nagħmlu shows, il-pubbliku jibqa' għax-shows, speċjalment it-turisti. It-turisti jħobbu ħafna. Jiena nara li naqas ftit mill-shows li jagħmlu, l-attivitajiet li jagħmlu l-Kunsill naqsu naqra it-talbiet għal folk groups. Ma nafx għalli ma raġuni, forsi qed jippreferu groups bands oħra, tip ta' bands oħra. Però naħseb għandu jisir sforz biex. Għanna bżonn nirreklamaw iktar. Eżatt. La darba nitilfhom u mbagħad noqogħdu. Bye. Għax m'għandna xejn tradizzjonali Malti. U naqas ħafna fil-fatt. Fil-fatt naqas ħafna. Wara dal-programm irid jerġa' jitlaq. Issa jiena nafu li intom tmorru barra minn Malta biex taqsmu żifna tradizzjonali tagħna. Kellmu daqsxejn fuq kif tmorru barra l-esperjenzi tagħkom. Semmi li xi esperjenza partikolari jew dal-aħħar 5 snin morna darbtej il-Polonja, morna l-Italja, morna l-Latvija, l-Litwanja, ġirdorna, nduru ħafna stedinijat, però il-barranin jilqgħu tajjeb ħafna. Anke bħala n-nies, il-pubbliku jkompli miegħek, jilqek u jintoġob ħafna. Il-mużika tagħna u s-sfin tagħna tintoġob ħafna barra minn Malta. Niltaqgħu tajjeb ħafna. Tal-inqas nitmorru tiġu mill-qwajn kif suppost iktar minn Malta. Anki waqt shows ituna prime time dejjem. Ġifieri iva, f'shows ituna l-prime time. Ġifieri jilqgħuna tajjeb ħafna. Tħossok tajjeb. Eżatt. Sagrifiċċju qed nagħmel naqsmorna barra u smawna kif suppost. Tal-ġen. Issa jiena l-irwol fuqek is-serġent. Marlon Hubrik. L-irwol ta' koreografa jinvolvi li toħloq żifna ġdida kull darba. Fis-sitwazzjoni tiegħek li qiegħda tikkoreografa żifna tradizzjonali, ikun hemm proċess differenti, issir riċerka qabel taħdmu fuq żifna ġdida? Għana studju jsir dejjem, issa bħala sfin Malti, essaċ m'għandniex bħal barra, pereżempju bħal tarantella jew bħal samba jew hekk. Imma għandna żifna Maltija li hija bażika ħafna u imbagħad aħna bħala għalliema nippruvaw li nagħmlu aktar oriġinali. Għax hekk nippruvaw li ma noħorġux barra mill-kuntest naturalment, imma nżommuha allegra u oriġinali. Nużaw ħafna l-props l-għodda li kienu jużaw il-Maltin ilu. Naqbdu tema, per eżempju tas-sajjieda, nużaw il-kannestri, ġbieki u eccetera, jew inkella l-għodda tar-raba u nibbażaw il-isfin fuq dik it-tema. Ok, interessanti, ġifieri bil-kostumi. Bil-kostumi aħna għandna kostum tan-new propja u. Interessanti. Għandna ieħor aktar sinjur. Għatilu kollu biex jagħmel ħafna sħana. Speċjalment tagħhom tan-nisa. Jagħmel ħafna sħana. Speċjalment tan-nisa. Tagħmlu l-kardio ġifieri wara. Issa intom x'taħsbu fuq il-futur ta' żifna tradizzjonali Maltija? Tipo kif nistgħu nżommu ħajja u nżidu l-popolarità tagħha fis-sens
Għaw Malta u anki internazzjonali. Kif diġa qed nħeġġu l-tfal tagħna li jieħdu sehem f'dawn l-attivitajiet li huma kulturali għax sfortunatament dak kollu li hu kulturali u tradizzjoni qed jintilef għax hawn ħafna affarijiet oħrajn. Però kieku anki jsiru tutorials jew xi affarijiet fl-iskejjel fuq il-tradizzjoni ta' Malta, anki jiġi introdott forsi sfin ta' Malta u fl-iskejjel. Idea tajba li nagħmlu kollox fl-iskola. Hija xi ħaġa forsi mhux farfetx, imma nippruvaw. Għandna bżonn nirreklamaw aktar fuq il-sifna tagħna tradizzjonali biex ma nitilfux. Ma nitilfux għal kollox. Jiena Marlon, Michel, speċjali l-ħin minn magħkom, sfortunatament ħadd nitkellem magħkom. Ħadna gost ħafna, thank you. Ma kollox fih id-tmiem tiegħu. Mela jiena minn hawn ħanagħlaq u narakom fil-programm li jmiss. Grazzi ħafna. Thank you. Thank you. Grazzi lil CMYK Advertising għal manutenzjoni tas-set, Silvio's Wedding and Events, għas-siġġijiet, 1118 Wines, għar-rigali tal-mistednin u Francesca Tart Portelli għall-irtok.